Il-qalba tal-irħula u l-ibliet tagħna magħrufa bħala żoni ta' konservazzjoni urbana huma parti integrali mill-wirth arkitettoniku ta' pajjiżna. Permezz tal-iskema Restaura Darek matul dawn l-aħħar snin, l-Awtorità tal-Ippjanar investit ma' 27 miljun euro sabiex sidin privati u organizzazzjonijiet volontari bi proprjetà f'dawn iż-żoni setgħu jagħmlu xogħlijiet ta' manutenzjoni u restawr. Aħna konna ntunajna li kellna xi ħsara fil-gallarija ta' faċċata. U kif ħarġet l-iskema applikajna u sar xogħol minn fuq il-bejt sal-gallarija u rranġaw il-kolonni għax kienu anke spostati. U peress li hawnhekk insommu it-tfajliet ma rridx li jkollhom periklu ta' xi ħaġa li nistgħu nirranġaw. Permezz dawn il-fondi mhux biss qed isir ir-restawr fuq bini antik, iżda wkoll qed insebħu t-toroq tal-qalba tal-irħula u l-ibliet tagħna. Jiena benefikajt mill-iskema Restaura Darek sabiex stajt nirrestawra l-faċċata tad-dar li qiegħda fil-qalba tar-raħal. Apparti mill-għajnuna finanzjarja li tik l-iskema li meta tkun qed tirrestawra dar kull għajnuna hija valida l-ispejsu huma kbar. L-iskema tatni wkoll linji gwida sabiex naċċerta ruħi li s-servizzi li qed ningħata sabiex nirrestawra l-faċċata dejjem kienu kif suppost. U ovvjament il-ħaddiema dejjem setgħu jsegwuhom. Fl-aħħar nett, l-iskema Restaura Darek hija xhieda tal-impenn soċjali li għandha l-awtorità sabiex tkompli tejjeb il-kwalità tal-ħajja li ngħixu fiha, kif ukoll tkompli teduka lill-poplu biex japprezza aktar il-wirt storiku ta' pajjiżna.